Nselmilkom ħbieb wasalna għal 5 programmi, ġifri wasalna għal 5 jum ta' lat ta' l-Omer fejn Alla kmandana fil-kelma tiegħu biex noddu 7 ġimgħat ta' 7 tim, ġifri 49 ġurnata u l-50 jum ikun jum ta' festa, il-jum ta' Pentekoste, festa li għadna qed niċċelebrawha sallu fuq ordni ta' Alla x'Alla qal li dinja festa tiegħu mhux xi festa ta' xi knisja partikolari fl-aħħar mill-aħħar u għalilna biex niċċelebrawha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ifisser li din festa m'għandha tieqaf qatt tiġi osservata. Nafu wkoll kif l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-litri tiegħu jgħidilhom jeħtieġli li nitlaq u mmur Ġerusalemm il għaliex ġejja l-festa ta' Pentekoste. U għall-festa ta' Pentekoste Pawlu rid li jkun skont il-kmandament qiegħed ġewwa Ġerusalemm. Ma ninsewx dak iż-żmien kienet hemm it-tempju imwaqqaf u kienet tiġi ċċelebrata hemmhekk. Għaldaqstant dan ifisser li wara il-mewt il-qawmin mill-mewt ta' Jexwa, Pawlu u sħabu l-oħra il-Lut messjaniċi xorta kienu għadhom qed jiċċelebraw din il-festa. U allura naraw li qatt ma waf qed tiġi ċċelebrata. Akkost l-oġġezzjoni kollha li ssib minn ħafna knejjes moderni llum li jgħidu li m'għadniex taħt il-liġi li daw illum m'għandniex għalfejn insommuhom. L-Apostlu Pawlu qed jgħidilna li qed għandna għalfejn insommuhom mhux l-Apostlu Pawlu biss imma huwa kmandament li Alla tagħna minn ġenerazzjoni għall-oħra neqgħu nosservaw dan il-kmandament. Nfakkarkom ukoll li qegħdin fis-sitt jum tal-festa tal-ħobsażmu, illum il-ġimgħa huwa s-sitt jum, għada s-sibt ikun l-aħħar jum illi nieklu mingħajr ħmira. L-ħobs ikun mingħajr ħmira jekk ħanieħdu xi ħaġa rridu nqogħdu attenti li ma jkunx fiha ħmira, xi tip ta' galettini jew affarijiet li bniedem jista' jiekol jew anke jixrob f'dak il-każ għax anke l-inbit fih il-ħmira. U allura din il-ġimgħa bniedem irid joqgħod attent li jekk ħajħu tazza nbit mal-ikel trid tkun tazza mingħajr ħmira. Sewwaħ tazza nbit mingħajr ħmira, dak li aħna nqulu koxer. Minn nhar il-ħadd nistgħu nerġgħu nibdew nieklu il-ħobs normali. Għaldaqstant ejja ħalli ngħaddu għal ħsieb tal-ġurnata illum bħalma dejjem nagħmlu l-ħsieb tagħna se naħduh mill-ktieb tal-Atti kapitlu 12 minn versu 1 sa 11 li jaqraw hekk ara. Għall-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi med idu fuq xi wħud mill-komunità messjanika biex jaħqarhom u qabad lil ġarbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil-Lut qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa ta' l-Għażmi, mela qed naraw li wara l-mewt ta' Kristu l-festa tal-Għażmi kienet għadha qed tiġi ċċelebrata. Meta arrestaħ u tefgħu il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu qassa tiegħu. Bil-ħsieb li wara il-festa ta' Rajt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. U fl-istess ħin il-komunità kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati marbut b'żewġ ktajjen u kien hemm qases oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u d-dawl qidda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu qajmu u qallu qum malajr. U l-ktajjen waqgħu minn ma jdejh. Imbagħad l-anġlu qallu tħazzem u ilbes il-qorba. U Pietru hekk għamel. U reġa' qallu dawwar il-mantal miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh. Bla ma ntnebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. U stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel qassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie tiegħu u qal issa naf tassew li l-mulej bagħat il-messaġġier tiegħu u ħlisni min jitedu Erodi u minn dak kollu lil Lut kienu qegħdin jistennew li jsir.
Mela, allura x'qed naraw f'dan ir-rakkont fil-bidu tiegħu. Qed naraw l-Erodi jarresta lil Pietru biex jinoġob mal-Lut, ġifieri biex jakkwista favur politikalment biex il-Lut jappoġġjaw l-Erodi, dan qabad il-Pietru li kien ludi messjaniku kien jemmen fil-Messija u tefa' l-ħabs bil-ħsieb li joqtlu bħalma qatel anke u kif qed naraw lil Ġwanni meta qatalu rasu. Dan kien il-ħsieb li Erodi kellu. Fil-fatt naraw il-Pietru kien taħt sigurtà stretta, żgur li kif kien qiegħed Pietru, fejn kien qiegħed Pietru ma setax jaħrab. Kien marbut bil-ktajjen, imsakkar ġo ċella b'4 gruppi ta' 4 soldati, ġifieri 16 il-persuna għassa mal-bibien biex żgur Pietru ma jkollux ċans jaħrab. Fil-fatt, allura naraw li Erodi kien se juża lil Pietru għal gwadan tiegħu. U għalkemm kienet ċella li ħadd ma jista' jaħrab minnha, għalkemm li Pietru kien marbut biktajjen li ħadd ma seta' jħollhom f'dak il-każ, imma kien hemm xi ħadd li la Erodi qatt ma rrealizza u waqqas Pietru qatt ma stenna li seta' jidħol f'dik il-kamra u jidħol dawk il-ktajjen. U fil-fatt aħna nafu li dan kien messaġġier ta' Alla l-Missier dak li l-Bibja sejjaħlu Anġlu. Huwa messaġġier li Alla bagħat biex jeħles lil Pietru. U allura qed naraw li b'dik is-sigurtà kollha magħluq fejn kien marbut bil-ktajjen Pietru għal Alla din ma kienitx problema biex jidħol u jeħilsu. U allura qed naraw messaġġier tal-Mulejder il-Pietru u waqqgħu il-ktajjen minn idejh. Fil-fatt allura x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw li r-realtà għal Pietru inbidlet. Filli kien marbut bil-ktajjen, filli issa m'għadux marbut bil-ktajjen. Filli il-bib kien magħluq msakkar, filli huwa miftuħ u jista' joħroġ miegħu. Mela r-realtà nbidlet, imma is-sitwazzjoni għal Pietru kienet għadha l-istess. Għaliex? Għax dak kien minna leħ li din hija xi viżjoni, xi ħolma. Allura baqa' bil-qiegħda hemm u ma ħareġ minn ġo ċella u r-rakkont jgħidilna li kien l-Anġlu qallu isma' ilbes iż-żarbun ejja mmorru. Xed fuqek il-mantal ejja ħalli mmorru. U da kollu jagħmel sens fil-messaġġ tal-lum. Mela s'issa li qed naraw il-Pietru meħlus mill-irbit, kien meħlus mill-irbit, il-ktajjen waqgħu, imma xorta għadu qiegħed il-ħabs. U kien ħieles imma kienu stess li qed iżomm lilu innifsu miżmum ġewwa dik iċ-ċella. Din hija sitwazzjoni li ħafna jiltaqgħu magħha f'ħajjithom fil-mixja tagħhom. Pereżempju jiena niltaqa' ma' nies, niftakar persuna partikolari illi kienet imwerra imbeżza il għaliex Alla ma jafrilix il-problemi li kellha f'ħajjita il-ħażin li għamlet f'ħajjita qabel dil-persuna iltaqat ma' Alla l-Missier. U allura x'qed naraw bħal Pietru din il-persuna kienet meħlusa Alla ħelisa. Imma xi kienet qed temmen dak li kienet qed temmen din il-persuna baqgħet fil-ħabs. Baqgħet magħluqa. Il-ktajjen waqgħu, il-bib miftuħ imma jibaqgħet hemmhekk. Fil-Messija ir-realtà tagħna tinbidel. Meta aħna nagħtu ħajjitna lil Alla l-Missier, meta aħna nwedu li nimxu wara Jexua, il-ktajjen li l-għadu qed iżommna marbutin bihom jaqgħu. Mela issa filli konna skjavi bil-ktajjen magħluqin ġo ċella filli Alla ħall dawk il-ktajjen u fetħilna il-bib taċ-ċella biex noħorġu minn dak il-ħabs. M'għadniex aktar marbutin bil-ktajjen tad-dnub u tal-mewt. Issa li ddeċidejna li nibdew nimxu wara Jexua, li issa li ddeċidejna li naċċettaw li Jexua huwa s-Sit u s-Salvatur tagħna, allura issa aħna persuna ħilsa. Imma
għalkemm huwa Alla li jeħlisna minn dawn il-ktajjen, għalkemm jista' wkoll jagħmilna inviżibbli għall-għadu tagħna fil-fatt għalhekk jiftilna l-bibien u nistgħu noħorġu mingħajr ma l-għadu biss jinduna bħalma ġara fil-każ ta' Pietru. Imma jekk aħna ma nfittxux li nqumu bl-għaġla, inħażnu lil nfusna u nilbsu dik il-korazza u nimxu wara Jexua, qatt maħna se nkunu ħilsa. Fil-fatt hawnhekk l-affarijiet li naraw l-Anġlu qed jgħid lil Pietru biex jagħmel huma l-istess affarijiet li Pawlu jirreferi għalihom f'waħda mill-littri tiegħu. Fejjedilna biex nibsu l-armatura, fil-fatt qallu l-Anġlu l-Anġlu qallu biex jilbes is-sandli ħalli jkunu jistgħu jitilqu. U dinha xi ħaġa li l-Apostlu Pawlu jgħidilna biex narmaw l-ġlejna bil-kelma tal-Alla. Ħalli fejn immorru fejn joħduna l-ġlejna inxandru il-messaġġ tas-salvazzjoni permezz ta' Jexua il-Messija. L-Anġlu wkoll qallu lil Pietru biex jitfa' il-mantar u jilbes. U l-istess ħaġa jgħidilna l-Apostlu Pawlu sabiex nitħażnu, għaliex irridu nitħażnu ma ninsawx dak iż-żmien. Il-libsa, il-moda tal-ħwejjeġ kienu il-bis twal, allura ma inti għandek il-libsa sal-aqsa ta' saqajk ma tistax tiġri kemm trid. Allura kienu jitħażnu, kienu jollu l-libsa, jorbtuha, idawru magħhom sabiex ikunu jistgħu jiġru għaliex għax huwa importanti li issa li aħna ħelsin, issa li Jexua ħellisna minn dak l-iktajjen, issa li Jexua fetħinna l-bib ta' dik iċ-ċella, importanti li naġlu nitilqu l-barra. Għax jekk ħaneqpaw hemm se neqpaw skjavi ta' dik iċ-ċella alla volja maħniex maqfolin ġo fiha. L-istess naraw l-Apostlu Pawlu jgħidilna biex nilbsu il-korazza li jkunu nistgħu nilqgħu kontra l-attakki tal-għadu. Jekk inti ħateqpa' magħluq ġil-kiċċella, inti ħateqpa' suġġett għall-attakki tal-għadu, xi ħaġa li Alla ma jridniex nagħmlu. Allora, x'inhu l-messaġġ tal-lum? Il-messaġġ tal-lum huwa eżattament kif jgħid Jexua fil-Vanġelu, dak li bin Alla jeħles huwa meħluż veru. Jekk inti verament tajt ħajtek il-Alla, jekk inti verament qed issegwu lil Jexua fil-mixja tiegħek, inti ħieles, m'għandekx għalfejn teqpa' tinkwita u taħseb fuq l-modi. Alla ħafillek il-ħażin tiegħek, il-ħażin li għamilt fl-injoranza tiegħek. U hawnhekk allura issa fejn tidħol il-liġi tal-Alla it-Tora għaliex aħna meta ma konniex nafu bil-verità konna ngħixu fid-dnub. Dak id-dnub illum Alla ħafirunna. Imma ma nistgħux inkomplu nagħmlu l-istess dnub. Inkella kif jgħid anke l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-littri tiegħu dak li Jexua għamel għalina fuq is-salib għalik ma jkun ifisser xejn. Illa li ħateqpa' tagħmel id-dnub, meta taf li qed tagħmel id-dnub, dak ma jistax jinħafillek. Inti tittindem, tittieqaf tagħmel id-dnub. U biex tieqaf tagħmel id-dnub ifisser li ma teqpax tikser il-liġi. Fil-fatt Ġwanni din jgħidha fl-ittri tiegħu jgħidha id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Mela l-liġi għadha hemm u meta qed tikser qed tagħmel dnub. U allura il-fattu li Alla jkun ħelsek, neħħelek il-ktajjin, fetaħlek il-bib taċ-ċella, minti tiddeċidi li teqpa' bil-qiegħda hemm u ma toħroġx. Inti ħieles imma għadek ħabsi. Inti ħieles imma għadek mafqul, ma tridx inti li toħroġ minn hawn. Ħbib tiegħi ejja fil-fatt narfu il-ħelsien li għandna permezz ta' dak li Jexua għamel għalina kemm imsallab melewda kif ukoll meta qam mill-mowt li huwa l-ewwel frott dik il-festa li ċċelebrajna anke din il-ġimgħa l-ewwel frott l-ewwel wieħed li qam mill-mowt u l-Apostlu Pawlu jgħidilna li miegħu aħna imqajmin. L-ewwel qam Jexua u mbagħad warajh ħajqumu dawk li huma tiegħu. Jexua huwa l-ewwel frott u dawk li ħajqumu miegħu se jkunu l-ewwel frott minn fost il-popli. Imma ejja ma neqpawx skjavi tax-xitan ġara darba Alla ħlisna. Jekk Alla ħlisna, il-kelma tgħidilna, inti ħieles.
Dawk li bentalla dawk li Jaxxua jeħles huma ħielsa m'għandekx għalfejn teqpa' marbut bil-ktajjen, m'għandekx għalfejn teqpa' magħluq f'dik iċ-ċella. Ejja ħalli nfaħru lill-Alla li permezz tiegħu l-ktajjen tagħna inkisru u waqgħu. U ejja nagħmlu ħilitna sabiex verament issa li aħna ħielsa nimxu wara Jaxxua, is-Sid u s-Salvatur tagħna. Għalhekk huwa s-Sid tagħna, illa li xirru nagħmlu kif jgħidilna. U Jaxxua dejjem qalilna biex nobdu l-liġi tal-Alla qatt ma qalilna biex iwaffquha jew ma nagħtux kasa. Irridu nimxu wara l-liġi tal-Alla. Ejja ħalli nagħlqu dana il-messaġġ tal-lum f'dan il-5 jum tal-Għad tal-Omer b'talba żgħira li bħal dejjem nagħmlu biex nagħlqu l-programm. Mis-Sil tagħna, Re tagħna, Kreatur tal-Univers, nfaħru lill-ismek Mulej u nolluh il-fuq. Isem li hu fuq kull isem Mulej u l-quddiemu kull il-koppa titmil u kull il-sin li tistqal li jint Jaxxua u l-Mulej. Mulej illum naf li inti bat lill-ibnek biex jeħlisni Mr. Qaddis. Illum naf li jiena verament ħieles, illum naf li inti naħħejt l-ktajjen tal-passat minn majdejja Mulej, illum naf li inti ftaħt li dak il-ħabs li jiena kont magħluq ġo fih biex inkun nista' inkun verament ħieles. Mulej imbierek ismek Mr. Qaddis. Għax inti ħadd posti fiċ-ċella, ħadd post li minnu ħadd ma jista' jaħrab. Imma għalik Mulej xejn mhu impossibbli. Nirringrazzjak Mulej li ftaħt li il-ħabs, il-bibien tal-ħabs, nirringrazzjak Mulej li ħallejt li l-ktajjen u li llum Mr. Qaddis. Nażel li nimxi warajk. Nażel li nimxi warajk Jaxxua, nażel li nimxi wara il-kelma tiegħek, il-kelma li hija kelma ta' ħelsien, dik l-istess kelma li ġat bejdinna dik il-liġi ta' ħelsien. Wara dik irid nimxi Mulej. U Mulej nitolbok għal daqstant allura biex tgħinni nimxi din il-mixja Mr. Qaddis. Ejn ħalli verament inkun ħieles mid-dnub u mill-mewt Mulej u nkun nista' nimxi fi triqatek Mr. Qaddis għall-glorja tiegħek. U nirringrazzjak Mulej li inti qiegħed tmexxini f'dan il-ħelsien. Nirringrazzjak li l-kelma tiegħek Mulej hija dawl għall-ġlejja. Nirringrazzjak Mulej kif jgħidlek is-salmista li t-Torah tiegħek hija l-verità Mulej u wara dik irridu nimxu. Nirringrazzjak tal-maħfra tiegħek Mulej ta' meta kont ignorant u ma kontx nimxi fil-mixja tiegħek. Imma meta kont qed nimxi u nagħmel dak li joġob lili dak li nixtieq jien. Imma llum Mr. Qaddis nirringrazzjak illi permezz tal-kelma tiegħek nista' niġi quddiemek nersaq lejk Mr. Qaddis u nimxi fi triqatek. Għaldaqstant Mulej nitolbok sabiex tgħinni ħalli dak kollu li nagħmel ngħid u naħseb nimxi warajk u fis-salvazzjoni li inti tajtni. Din it-talba Mulej nofrilek fisem ibnek Jaxxua, il-Messija, is-Sid u s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom għada għal ħsieb ieħor f'dan l-Għad tal-Omer fisem sħabi ta' Malta Messjenika insemmilkom.